Iva, għalkemm għadni minix 100% għax ġejt operat għanna ma tlifx kilwa. Imma n-nies jibqgħu iċemplu ovvjament u il-problemi hemmhekk ikunu u m'intihomx tort in-nies. Iva, nikkonferma inkluż dis-sinjura li kont jgħid l-isptar bid-drip u bil-morfina u bdiet iċċempel u tibki, eċetera. Iva, ma nistgħux nippermettu dawn l-affarijiet. Dawn ma jistgħux jiġu permessi. Tfal isawtu l-ġenituri, eccetera, jew anke mhux il-ġenituri għax dal-każ din rabbieta. Dawn mhux tollerabbli, is-sistema trid tinbidel. Minn kullum kien, nifhem sfortunatament li jsibu anke bibin magħluqin, jien nipprova ngħin kulħadd, imma ovvjament mill-limitazzjonijiet ukoll. Però saru r-rapporti neċessarji issa, l-appell lin-nies ersqu l-qudiem. Toqgħodux lura għajnuna ssibu bil-issib magħluqin. Anke jien nipprova ngħin il-kulħadd, inkluż alla volja l-beraħ stess kont qed nara kritika li tellaw xi rapportaġġi anke kontrija li qed jgħidu li dħalt f'xi gruppi politiċi jiena qatt ma dħalt fl-ebda gruppi, nisfida lil kulħadd. Idaħluk in-nies, idaħluk toħroġ minn ċertu gruppi, ma nistax ikolli kontroll fuq gruppi li nkun ħriġt kemm il-darba minnhom jiena għandi 4 Facebook, ma nafx kemm il-1000 ruħ f'kull wieħed kollha full-app, ma nkunx naf li ma gruppi jdaħluk, però provaw itapnu dik li għax kun qed taħdem u qed tagħmel il-ġid, jippruvaw itapnu l-image tiegħek biex iwaġġawk jiena ngħin lil kulħadd u ngħin lin-nies bħalma din is-sinjura. U għalhekk qed nieħu dan l-ispunt ukoll biex insemmi. Però ersqu l-qudiem ma nistgħux nippermettu illi n-nies ikunu għaddejjin minn daw id-diżastri, daw it-trawmi, jibdew jikkontemplaw, jippruvaw jagħmlu suwiċidji ħafna drabi. Ersqu l-qudiem jiena l-uffiċċju tiegħi għalkemm għadni minix f'6 xahar nagħmel operazzjoni oħra, imma wieħed mill-uffiċċju tiegħi fil-fatt ġejtu tkellmuni hawnhekk qiegħed in-nies kollha welcome, il-poplu Malti kollu, il-korp tal-pulizija kollu għad-dispożizzjoni tagħkom, jekk ma tidħolx mill-bib nitlu mit-tieqa, mhux problema.